It-tnejn wara nofsinhar is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino esprima l-apprezzament tiegħu għall-ħidma kbira ta' mijiet ta' persuni li kienu involuti fil-kampanja elettorali tal-Partit Nazzjonalista fl-aħħar ġimgħat u xhur. U sellem din il-ħidma importanti f'kummenti li tal lil Net News. Grazzi l dawk l-eluf ta' nies illi nhar is-Sibt li għadda taw fiduċja wkoll il-viżjoni li kellu il-Partit Nazzjonalista għal pajjiżna, b'mod speċjali kif qed li inti il dawk il-mijiet ta' volontira u ħaddiema tal-Partit Nazzjonalista Media and Communications u dak kollu li għandu x'jaqsam tal-għajnuna tagħhom illi żgur mingħajr l-għajnuna tagħhom il-Partit Nazzjonalista ma kienx ikun kapaċi jorganizza din il-kampanja elettorali u jipparteċipa f'dan il-proċess elettorali. Michael Piccinino tkellem ukoll dwar il-futur tal-Partit Nazzjonalista wara r-riżultat tal-elezzjoni ġenerali. Effettivament il-Partit Nazzjonalista għandu dmir illi jkun oppożizzjoni effettiva u oppożizzjoni b'saħħitha sabiex nibqgħu nagħmlu żgur illi l-ewwel qabel kollox nimbuttaw dik il-viżjoni illi nhar is-Sibt li għadda kien hemm eluf kbar ta' Maltin illi taw il-fiduċja tagħhom fihom ukoll sabiex inkomplu naraw illi f'dan il-pajjiż nżommu standards għolin ta' governanza għaddej fil-pajjiż. Is-Segretarju Ġenerali Michael Piccinino qal li l-Partit Nazzjonalista jrid ikun partit b'saħħtu l-aktar għaliex il-pajjiż għandu bżonn oppożizzjoni li tkun tista' żżomm lill-Gvern kontabbli u li jaħdem skont l-standards li jixraqlu l-pajjiż għax il-poplu Malti jixraqlu gvern serju.